L-idea ġiet isa xi xarejlu, meta xarejlu nofsilu, meta skoprejna li għamel l-sketches Oliver. Bat kont intqajt miegħu u għadna jekk nagħmluh dan nagħmluh biex dak li jkun ikollu skuża jixtri ħall-miliet. Allura kellna deadlines tajt ħafna, il-Gutenberg kooperaw ħafna magħna, il-designers tal-Outlook ħadd ikkopera magħna insomma, u dak tip bħalissa qiegħed fil-proċess li jiġi stampat. Oliver jiskeċċja meta jkollu ċans. Allura qbadna 48 sketch tiegħu. Samnihom f'9 temi u daw id-9 temi mbagħad qassamnihom hekk kull chapter li hija tema, pereżempju ħajta s-sejjieħ, quote li għażilta jien, mbagħad il-poeżija ta' Oliver li għandha x'aqsam mill-ħitan tas-sejjieħ bil-Malti u translation bl-Ingliż, u mbagħad l-sketches tiegħu tal-ħitan tas-sejjieħ, u mbagħad ritratt tiegħi mieħud bil-mobile artwork fuq il-mobile stess ta' ħajt tas-sejjieħ, mbagħad painting tiegħi ta' ħajt tas-sejjieħ, f'dal-każ pereżempju fil-ktieb hemm girna, u mbagħad ikompli bħala konklużjoni Arthur Dahl, environmentalist, kiteb ftit fuq ambjent, fuq ħitan tas-sejjieħ, eċetera, u Richard England, gentleman, il-perit, silifna stampi tiegħu biex nużawhom bħala konklużjoni li għandhom x'jaqsmu wkoll ma' dat-tema f'dal-każ ħajt tas-sejjieħ. Jiktib ukoll hemm messaġġi mill-President, mill-Prim Ministru, mill-Arċisqof, minn diversi akademiċi mill-Università, biex kulħadd ovvjament jixtieq dak-tip jagħmel suċċess bħala ktib ta' Oliver Fiġġieri fuq xi ħaġa kompletament differenti li Oliver Fiġġieri qatt ma wera, qatt ma żvela l-iskeċis tiegħu.